Bil-Partit Nazjonalista u Simon Buzuttil fil-Gvern me mebda garanzija li l-prezz tal-enerġija jibqaw irħasu stabli. Dan ikkonfermaħ il-kap tal-oppozizjoni nifsu f'intervista ma' The Malta Independent. Jekk int tkun Prem Ministru, id-dawlu l-ilma, il-kontijiet ta' dawlu l-ilma terġa' tolli jom għal kif kienu konti għandhom jirriflettu il-prezz internazzjonali ta' żejt. Fl-intervista Simon Buzutil kien mistoqsi dwar ta' temi oħra fosthom fuq iż bejn persuni gej. Meta jemilu l-Prim Ministru Dikjara ruħu favur, Buzuttil qal li problema xi liġi tal-Unjoni Ċivili diġà ta' għal dan u appella biex kulħadd jibqa' jitkellem fuq il-Panama. Però issa qal li jrid fil-grupp parlamentari. Ġvinti trid tmur ant il-partit biex tara x pozizjoni għandhom il-grup parlamentari tijak? Tajt il-fema tijaj bħala za'jmen Buzuttil, tajt il-fema tijaj bħala kap ta' partit. Ovvjament ma' kien il-ċans la' tkellimt mill ewwel il-li u jimur u ddim l La' ġir ta' Buzuttil jikonfermalna dak li għalulna mkien fil-partit nazjonalista fl-ħarjim. L-dikjarazzjoni tijaw bil-ħanni kullħati pa' jitkellem fuq il-Panama, xol itlu konfuzjon interna. Tonio Fenek, Karmif Bonnici, Jason Azzopardi, jaqblu mjak, jaqblu mazzwieċ bejn il persuni li huma għej. Dawn għandhom kull-opportunita li jitkelmu me id-diskutu fuq din il ħaġa fil-ezekuttif. Fl-ħarjim ma kienu x u tnejn li d-dubitaw il-kredibilita ta' Simon Bozuttil u klimu jkompli podġiħ f'dubju. Ma nafux x u nistaw fuq dak li għetjajt pal-issa. Għanajlik għabbel l-elezzjoniet jintqalu ħafna għaffarijiet.